Ebda żblokk fit-taħdidiet bejn il-UHM Voice of the Workers u l-Gvern ta' Roberta Bela wara li tul il-jum tal-ġimgħa l-Union eskalat sensiela ta' azzjonijiet industrijali li jinvolvu aktar minn 1300 impjegat fil-qasam tas-saħħa. Dan wara illi il-Gvern Laburista injora l-kollox il-ftehim milli intrabat bih bil-miktub magħhom. Kelliema l-UHM preċiżaw illi wara 4 ijiem id-direttivi qed jissoktaw, direttivi illi jolqtu lil professjonisti fil-qasam tas-saħħa, l-istaff tal-ambulanzi kif ukoll l-impjegati ta' Stewart Healthcare. Il-kap eżekuttiv tal-UHM Joseph Vella insista illi gvern immexxi minn Roberta Bela mhux qed iżomm kelmtu fosthom dwar il-ħaddiema ta' Stewart Healthcare fejn min Jannar suppost dawn ġew assorbiti mill-gvern madankollu s'issa minn dan għadu ma sar xejn. Il-UHM mhux qed tifhem għal liema raġuni il-Gvern Laburista mhux iżomm ma' weda bil-miktub illi għamel magħhom u minflok qed jagħżel illi jimxi b'mod mill-aktar antidemokratiku. Il-Union ma tagħmel xejn tal-biet ta' barra minn hawn kull ma qed tgħidlu huwa għati lin-nies ħalli lin-nies isarfu dak li inti tajthom bil-miktub. Tul il-jum tal-ġimgħa Joseph Vella insista li mhux qed jiġi esklus li jitwettqu aktar azzjonijiet industrijali ta' solidarjetà minn ħaddiema lil hinn minn dan il-qasam. Ta' min wieħed jinnota illi dawn il-ħaddiema qed jibqgħu jaqdu dmirijiet illi għandhom x'jaqsmu mal-COVID-19, każijiet ta' emerġenza u pazjenti bil-kanċer.